skema oħra uħra xxiri ta' pannelli fotovoltaici, Din id-darba permets ta' fond ta' 15 miljon euro min fondi Ewropej u li minnom se jibenefikaw ma seba ta' familja. L-skema se tinfetaħa l-publiku min l ta' l-ulju li ġej biġbek l-autorita' maltija għal-rizorsi tibdat il-għal l-ewel applikazzjonijiet. Għabar dan is-Segretarju Parlamentari għal fondi Ewropej Ian Borg konferenza tal ħabarijiet it-tnejnwo nofsinhar li ali attendew ukoll numru ta' msieħba fosthom l-Awtorità Maltija għar-Risorsi, il grtu u l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi. Fl-ewwel ta' Lulju se tinfetaħ l-ewwel sejħa ta' 5 -e miljun euro biex eventualment se tinfetaħ l-Komplement tal-iskema, jiġifieri dik ta' 10 miljun euro oħra l mal Maltija rizorsi għalet li dawk li se benefikaw minn din l-iskema jisaw jirċivu sa' massimu ta' 2300 euro. Il-mepa se tkun tassigura li l-panelli jimbnew skont il-regoli neċessari biex bek ma' jkunx hemm impatt viżiv negattiv. Waqt il-konferenza spikkaw l-interventi tal imsihba li l qablu ma' skemi u inċentivi bħal dawn li jkomplu il-livell tal-enerġija f'pajjiżna.